Instab wara jumejn ta' tfitxijiet il-katavru tat-tfajla Franċiza ta' 17-il sena illi s-sibt li għadda sabet ruhha f'diffikultà fix-Xwejni Għawdex u tghum. Il-katavru nstab fl-istess bajja it-tnejn għal-ħabta ta' d-9 ta' filgħodu waqt tfitxija mill-Forzi Armati ta' Malta u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Civili. F'dan il-każ raġel Franċiż ta' 53 sena li kien ma' tfajla spiċċa tilef ħajtu wara li qabeż il-baħar sabiex jipprova jagħtiha għajnuna. Il-baħar tant kien qawwi illi firet liż-żewġ Franċiżi. Nies li kienu fl-akkwati qalu li raġel mill-qala wkoll prova jagħti għajnuna, madankollu l-mewġoli ħabbat lir-raġel mal-blat tant li l-istess sawċi kellu bżonn jingħata l-kura fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-persuni li kienu fl-akkwati wraw li l-Franċiż f'diffikultà sejħu għall-għajnuna u l-membri tal-Protezzjoni Civili waslu ftit wara fuq il-post. Minħabba l-qawwa tal-maltemp fil-baħar intbagħat il-helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta sabiex ukoll jagħti l-għajnuna tiegħu. Waqt li l-katavru tar-raġel ittella mill-baħar u ġiet ċertifikat mejjed fuq il-post, it-tfajla intlemħet għal xi ftit imma ma baqgħetx tidher aktar. Minkejja li l-baħar matul il-jum tas-sibt kien imqalleb bir-riħ qawwi mill-majjistral, xorta waħda ħafna Maltin u turisti rħewla lejn diversi bajjiet madwar il-Gżejjer Maltin. B'konsegwenza li f'temp ta' 6 sigħat il-Forzi Armati ta' Malta ssejħu 4 darbiet bil-għan li jmexxu operazzjonijiet ta' salvataġġ.